Eżis Maltin u Għawċin, kemm nixtieq li f'dawn il-jiem li laqqawna aktar flimkien minn żmien ieħor tas-sena, ikun żmien mhux biss għall-festini iżda wkoll mument f'ħajjitna bħala nazzjon biex nirriflettu dwar dawk il-valuri li sa mill-antenati tagħna dejjem igwidawna. Nixtieq li nirriflettu dwar x'għamilna Maltin, il-lingwa, l-bandiera, l-innu, it-tradizzjonijiet, il-festi l-ikel tradizzjonali. Imma jiena nemmen li l-aktar li għamilna Maltin huwa l-fatt li għadna jimpurtana minn xulxin. Il-valuri tar-rispett u tas-solidarjetà dejjem kienu valuri fundamentali għalina li fuqhom bnejna relazzjonijiet b'saħħithom u għamluna magħrufin bħala poplu ħabib ma' kulħadd. Kif hemm ta' qabilna ukoll nemmen jien li r-rispett u s-solidarjetà huma essenzjali għall-paċi u l-armonija. Għalhekk nemmen li neħtieġu nkomplu nippromovu id-dialogu rispettuż bejn kulħadd f'pajjiżna, inklużi diversi komunitajiet u gruppi li qed jgħixu magħna f'dawn il-gżejjer. Ikunu xi jkunu differenzi ta' kultura, twemmin, etniċità, oriġini, status, orjentazzjoni sesswali jew orjentazzjoni politika, jeħtieġ li nkomplu nirrispettaw lil xulxin dejjem. Il-valuri tar-rispett u s-solidarjetà huma wkoll essenzjali sabiex kulħadd iħossu inkluż fis-soċjetà tagħna. Nixtieqna li l-koll nużaw dan iż-żmien biex nirriflettu fuq ftit mistoqsijiet bħal pereżempju għaliex meta jkollna differenzi ta' opinjonijiet mhux kulħadd kapaċi jitkellem b'rispett, iżda xi wħud fostna qed jażlu il-vjolenza verbali u mhux id-dialogu. Għaliex meta xi ħadd ma jkunx rispettuż fi kliemu xi wħud jaqgħu fin-nażba li jwieġbu b'mod disrispettuż ukoll. Għaliex minflok nużaw il-mezzi ta' komunikazzjoni moderni biex nikkomunikaw, nedukaw u ninfurmaw, hemm minn fostna qed jippreferi jużhom biex jifret bit-tajjir u l-insulti. Għaliex hemm minn fostna li jippreferi d-diviżjoni flok l-armonija. Jiena qed nifhem li l-problema qed tkun li hemm min qed jitkaxkar mill-egoiżmu u jinsa l-valur importanti dak li impurtana minn xulxin. Jien nibża li jekk bħala poplu ma jibqax impurtana minn xulxin għax ma nagħtux rispett lil xulxin, jiġrilna bħal ħadd ieħor. Fejn ir-rispett intilef għax kiber l-egoiżmu, popli sħaħ tgerfxu u sofrew u qed isofru minn firda u konflitti. Għalhekk nixtieq nappella lil kulħadd f'pajjiżna kif għadna fil-ħin biex nagħmlu ħilitna fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin biex nassiguraw li l-konverzazzjonijiet bejnietna jibbażaw ruħhom fuq ir-rispett. Dialogu ta' rispett jeleb il-firda u jaqadna flimkien. Dialogu ta' rispett jagħmilha possibbli biex nidentifikaw ruħna mal-gwaj ta' ħadd ieħor u jagħmilha possibbli li nifhmu aħjar biex nagħtu s-solidarjetà. Jalla dawn iż-żminijiet tal-miliet u l-ewwel tas-sena jkunu opportunità għalina biex nuru aktar solidarjetà ma' dawk li huma imwarba u bla vuċi fis-soċjetà tagħna. Anke l-iċkenazzjoni ta' rispett tista' tbiddel id-dinja. U għalhekk importanti li rridu nżommu l-messaġġ ta' ġustizzja soċjali u ta' solidarjetà fil-qalba ta' dawn il-festi sbieħ. Dawn il-festi tal-miliet u tal-ewwel tas-sena m'għandhomx ikunu biss ċelebrazzjoni, iżda għandhom ikunu stedina biex ninbidlu. Ejjew niftakru li dan huwa żmien ukoll ta' riflessjoni dwar kif nistgħu nersqu aktar qrib xulxin u ninaqdu aktar fil-familji tagħna, mal-ġirien tagħna, fil-komunitajiet fejn ngħixu, brisqna stess u brisq is-soċjetà Maltija in ġenerali. Flimkien jeħtieġ li nkomplu nagħmlu mill-għażiża Malta tagħna post fejn aħna bħala poplu Malti nintarfu mis-solidarjetà u rispett lejn xulxin u naħdmu biex ngħaddu dan il-wirt lill-ġenerazzjoni futuri tagħna. Nawgura lil kulħadd festi mill-aqwa, festi li jwassluna biex nagħtu iżjed rispett lil xulxin. Dawn il-festi għandhom ukoll ikunu żmien meta aħna nħarsu lejn anfusna. Nagħmlu analiżi tal-kuxjenza ta' kemm aħna tassew qed inkunu rispettużi lejn in-nies ta' madwarna. Għalhekk nawguralkom dawn it-tip ta' festi sbieħ, mimlija rispett, mimlija solidarjetà lejn xulxin. Fismi u fisem Edgar u l-familji tagħna nawguraw lilkom u l-familji tagħkom festi tal-miliet u ta' sena ġdida. F'rispett akbar ħalli nuru li aħna poplu li rridu ninaqdu għax tassew jimpurtana minn xulxin. Il-festi tajba lil kulħadd.